Il-kumpanija Kanadiża American involuta fil-qasam tal-produzzjoni tal-kannabis mediċinali mistennija tiftaħ impjant f'Malta b'investiment ta' 10 miljun euro. Fix-xhur li għaddew il-Parlament approva liġi dwar il-produzzjoni tal-kannabis għall-użu mediċinali b'bosta kumpaniji internazzjonali ikomplu juru l-interess li jinvestu f'Malta. Il-Ministru għall-Ekonomija u l-Investiment Chris Cardona konferma li l-Malta Enterprise irċiviet ittra ta' interess mill-kumpanija American. Madankollu qalu l-kumpanija qatt trid tikseb il-liċenzja mingħand l-Awtorità tal-Mediċini. American hija kumpanija Kanadiża, il-Board tal Enterprise approva l-proġett illi applikat għalih din il-kumpanija magħna ta' Malta, issa ovvjament iridu nistennew il-liċenzja mill-Medicines Authority. Il-forecast tagħna hu li se jikkreaw madwar 30 impjieg ġdid, għandhom ix-xogħol tagħhom in-negozju tagħhom compliant mal-liġijiet Maltija u l-investiment se jkun ta' madwar 10 miljuni. Huwa spjega li fl-ewwel 3 snin mindu tibda l-operat tagħha, il-kumpanija se tinvesti flusha biex tkabbar is-sit, tixtri il-makkinarju u tinvesti fir-riżors uman. Dr. Cardona qal li la darba l-kumpanija tingħata l-liċenzja, il-Gvern se jallokala kważi 300,000 metru kwadru ta' art biex tibda l-operat tagħha f'pajjiżna. Il-Ministru Cardona żied jgħid li l-liġi qed isservi ta' konferma għal dawn il-kumpaniji li se jkun qed joperaw f'ambjent regolat mill-Gvern. Il-liġi li daħlet fis-seħħ ta' xurilu tistabbilixxi li l-operaturi dan il-qasam se jkunu qed jaħdmu f'ambjent regolatorju ċar u liċenzjat mill-Gvern u fil-waqt li l-produzzjoni tal-kannabis għall-użu mediċinali se ssir taħt sigurtà stretta mill-Awtorità Maltija tal-Mediċini. Intant f'intervista ma' midja internazzjonali l-kap eżekuttiv ta' American fisser lil Malta bħala l-aktar pajjiż regolat fid-dinja. Yeah, you have to look at Malta as being the most regulatorily advanced framework in the world. In Malta, we're able to take cannabis flower, extract that, and then really make the building blocks of all cannabis products. Saħan sitra jżid li Malta tinsab snin il-qudiem meta mqabbla ma' pajjiżi oħrajn bħal Kanada. So Malta is really fast forward to the 5 years down the road from what Canada may be from a regulatory framework. Is-Sur Ward tem jgħid li fajnejh u fajnejn il-kumpanija mmexxija minnu Malta se sservi ta' ċentru ta' esportazzjoni ta' prodotti mediċinali mhux biss għall-Ewropa iżda wkoll għad-dinja.